Kollox għandi lest. Bagalja ta' uġieħ, passaport tajjem mingħajr ċoħ u portafol ta' solitudni. Sal-biljett li taqtaw darba bla ritorn. Kollox għandi lest. U m'hemmx li jasal l-ajruplan. Fil-parroċċa ta' San Filef ħażebuċ ingħatat l-aħħar tislima lill-imħallef emeritu Filip Xiberras li mar jiltaqa' mal-imħallef divin it-tnejn li għadda fl-omor ta' 77 sena. Il-qoddisa preżenti katavre kienet immexxija minn Monsinjur Don Nicola Aquilina li kien ħabib antik ta' Xiberras tant li kien tarraflu b'messaġġ li kienet ix-xewqa tiegħu li hu jiċċelebra il-qoddisa ta' mewtu. Filip kien iħoss li x-xema tal-ħajja waslet fit-tmiema. Meta tintefa' x-xema jaqgħad l-arm, imma mhux hekk fil-każ ta' Filip. Jibqa' jdawwalna b'ħidmietu, b'inġibtu u berħ. Filip Xiberras ċertament li bqa' mfakkar għas-sem tiegħu fil-qasam ġudizzjarju fosthom il-kitba b'10 volumi tal-alfabet tal-kodiċi ċivili li żgur u meqjus bħala xogħol legali monumentali. Preżenti għall-aħħar tislima lil Xiberras kien hemm qatt ta' ħbieb tiegħu fosthom membri fil-ġudikatura u diversi esponenti tal-Partit Laburista li għal numru ta' snin kien parti minnu. Fil-fatt Xiberras kien daħal fil-Parlament bħala deputat Laburista fl-1979 wara li kien irreżenja n-notar Giuseppe Abela u fl-elezzjoni tal-1981 huwa kien elett fuq is-Sitt Distrett. Fl-2002 Filip Xiberras inħatar imħallef fejn serva sa Ottubru ta' l-2010 u kellu għal qalbu l-letteratura Maltija u l-lingwi b'mod partikolari il-Latin. U wkoll kien kittieb u anke poeta.